Il-lejla tajba, il-wara nofsinhar tajjeb, jew forsi l-għodwa tajba. Jiena Lien, Ellul, u llum mhux qiegħda hawnhekk waħdi. Illum għandi dan il-ktieb illi ħareġ issa ftit tax-xhur qiegħed hawnhekk b'din il-qoxra inġenjuża u meraviljuża li ħoloq Pier Portelli, il-qoxra li jiena nsejħilha qiegħda tgħannaq il-ktieb. U dan il-ktieb fi ħafna sorpriżi kolli ngħid, huwa romanz li huwa mirat primarjament għaż-żgħażagħ iżda mhux biss. Naħseb illi hija storja li min qra s'issa qalli li appellat għalih jew missitu b'xi mod jew ieħor kulħadd bil-mod tiegħu. U jekk niftħu l-ktieb nieħdu l-ewwel sorpriża dan l-aħmar jgħajjad bit-titlu partikolari kif iddisinjah Pier u dik il-puntu virgola li matul ir-romanz tieħu tifsira partikolari. Jiena xtaqt naqralkom biċċa minn dan ir-romanz illum u il-parti li se naqralkom tmur xi ħaġek. Il-ġranet jgħaddu, l-aktar fis-sajf, meta ma tkunx tridhom jgħaddu. Xi tkun li tħoss li ċerti ġranet jaġlu oħrajn qishom ma jgħaddu b'xejn. Jiem ta' millisekondi jew jiem ta' sekli snin. Nina ilha mqabbda ma' dil imħadda mis-7 u 10, kważi dejjem arloġġ tqum. Xi ħin bejn is-7 u 10 u 8 u 10, dejjem u 10. Temi tidher teqrida. La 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 la. Jieqaf tikka hi, tajjat Nina. Wara li tixba jew ma tixbax ittaqtaq fuq il-kelb il-baħar, jiġifieri x-xark u l-kelb tal-kaċċa jiġifieri Fido, bħalma ssejjaħ lil kull kelb li tara, tibda tagħmel sejjes tal-mewġ u l-baħar imqalleb u timbaħ speċi ta' din Temi wkoll hekk, wuf baw, wuf waw waw baw wuf. 8:15 ta' filgħodu issa. U għadha timbaħ u tom u ddur bil-qalziet ta' taħt ir-roża. Dak li ħasslitilha dolor u reġgħet ħamġitu f'kemm qaltilha sabiħa, nadif issa. Temi tifla żgħira anke jekk ma tafx. Baby. Taħħana qastra! Baby shark, iqaf istra, iqaf! Isek bela ġbin. Baby shark, bela, bela, bela. Baby shark, mur hi, mur! U tbossila bħalqa. Xi ħaġa li żgur tal-mita mill-iskola. Nina tinżel taġġel biex tagħmlilha l-ħobs, nassumu li Sam ilu li ħareġ u nassumu wkoll li Nina u Temi xorta se jaslu l-iskola tard. Il-ħobs stanga. Tgaraħ lil xi ħadd tferih din nassumuha wkoll u s-sikkina qed ikollha tiġġieled magħha imbasta misen. Tisserra l-ħobs kemm għandha saħħa u m'għandix, tqatta l-ħobs roti roti u tidlek il-butir. Idlek Nina, idlek laġitek. Is-sikkina taqbada mill-manku bil-galbu, l-butir idub f'kemm ilna ngħidu għax ġa s-sajf qed jagħmel tiegħu. Nina ċaflas, għaddiju li taqbad is-sikkina kif suppost, xorta taħarbila u taqta ħażin u xorta taqta s-suba tan-nofs fil-fond. Nina tal-miliet, il-mama tamliliex laqaqiet u lanqas ħobżiet. Ara, bdejnija bit-tajjeb il-ġurnata hi. Inti ġieli kellek ġurnata ħażina, ġurnata fejn jiġi kollox ħażin, anke ma' s-sette matinati, imma qisu ġurnata bħal din ma tispiċċa qatt u anzi tispiċċa ssir ġimgħa u tiġi xahar u qisu jkollok sena jew anzi snin ħżiena mhux ġurnata waħda biss. Xeba ġranet ħżiena istraħħaq. Temi lanqas wara xebajjat ma tinżel, basta tqum kmieni u tibda ddejqa qabel biss tkun għadha ntebħet l-istembħet. Tajjat u tidlek u tajjat u kif leħena jajjat jibda jżarżar. Temi tixref xifer it-taraġ b'wiċċa skarnat
u magħha jħabbat il-bib u minflok tmur tiftaħ Tammy kif tagħmel dejjem darba tieqaf fit-tarax tibki kif tara d-demm. Dolor tħabbat mal-bib u terġa' titbiet u wara ftit tiġi lura b'nifisha maqtuħ. Mort, inġib iċ-ċavetta ma smajt. Ħaniqaf hawnhekk. Din il-parti tlaqqa flimkien 3 karattri importanti ħafna f'dan ir-romanz. Tlaqqa flimkien lil Nina, il-protagonista, lil Tammy, oħt Nina, iżgħar minna sew, u lil Dolor li se nħalliha ftit ta' sigriet ħanejtek għalikom sa ma tibdew taqraw dan ir-romanz għaliex aktar xi għall-iktar karattru għal-qalbi u nixtieqkom illi tgawduha tgħixu magħha l-mumenti f'dan ir-romanz kif għamilt jiena wkoll wara kollox. Insellmilkom u grazzi ħafna tal-li bqajtu tisimgħu.